Viva Labour, viva Labour, hey! Viva Labour, viva Labour, hey! Qed jagħmel il-Prim Ministru Gonzi da kollu. X'qed jagħmel il-Prim Ministru Gonzi da kollu. L-opinjoni tiegħi kien manifest il-laħaq l-għanijiet tiegħu, il-messaġġ tagħna wassalni hu dak l-iktar importanti, tistax taħsbu bir-rispett kollu in-net. U x'taħseb forsi xi ħadd ieħor li m'għandux l-opinjoni politika tagħna għandha tħiss problem not ours. Jiġifieri intom kuntenti bil-mod kif saret l-speech? L-interessani li jkun wasal il-messaġġ. Ara, il-Gvern Nazzjonalista tal-lum immexxi il-Dottor Gonzi. U dan kollu il-Prim Ministru Gonzi ma jara xejn ħażin. L-opinjoni tiegħi hija li l-lider għamel speech li kellu jagħmel fl-okkażjoni tal-attività li kellna fl-Lulju. Ovvjament, kummenti ta' kulħadd imbagħad kulħadd wieħed irid jarhom mill-lenti politika u xekk, ġifieri nafu kif in id-dinja, min ikun avversarju tiegħek ma tantx tistenni faħrek. Jiġifieri inti ma tara xejn ħażin bil-mod kif ġabru fuq il-palk. M'għandix inżid ma dak li għedt, ovvjament kulħadd jara kollox mill-lenti tiegħu. Ma Gonzi ma jaqbilx mara. Tafu s-sanajt biex nara, staħsbu. Xogħol ħażin